Xi ġmiel għandkom f'Malta. Kim dan il-kliem li l-attur komiku ta' fama internazzjonali David Walliams iddeskriva lil pajjiżna bix-xena pittoreska tal-portir kbir fl-isfond. L-attur Ingliż jinsab f'pajjiżna biex imexxi l-ewwel edizzjoni tal-Malta Film Awards. F'konferenza tal-aħbarijiet fuq il-bejt taċ-ċentru tal-Mediterran għall-konferenzi huwa wieġeb il-mistoqsijiet tal-ġurnalisti kemm lokali u anke internazzjonali. Mistoqsi mill-ġurnalista One News dwar kif ġie milquh f'Malta, Williams qal li l-Maltin huma nies dħulin u mill-aħjar. It's wonderful. No, it's lovely. We're very welcoming people and just very happy to be part of this celebration. It's just, it's a wonderful to come here for such a special event. David Walliams huwa magħruf għal bosta partijiet li ħadem fix-xena televiżiva Ingliża fosthom Little Britain u anke l-rwol tiegħu bħala parti mill-ġurija ta' Britain's Got Talent. L-attur komiku għal dinja l-ewwel darba tiegħu f'Malta, iżda minn dejjem kienet ix-xewqa tiegħu li jiġi hawn. Dan anke wara li kien jitpaxxa bil-ġmiel li joffru l-Gżejjer Maltin fosthom mill-film Gladiator. It's one of the most epic movies of all time and I've seen it on many occasions. Min barra li huwa komiku professjonali, David Walliams huwa awtur ta' sensiela ta' kodba ta' tfal. Fil-fatt fil-barrakka t'isfel wasab numru ta' tfal kollha eċitati biex jiltaqgħu mal-kittieb li ta' kuljum qabel ma jorqdu iżommilhom il-kumpanija bil-pinna maġika tiegħu. L-attur Ingliż ġie milquh mill-Kummissarju għall-Films Johan Grech.